L-Europarlamentari Laburista Daniel Attard inħatar b'mod unanimu fit-tmexxija tat-Task Force tat-Turiżmu tal-Parlament Ewropew. Din il-ħatra bl-appoġġ ta' kull grupp politiku tirrifletti l-fiduċja fl-impenn ta' Attard biex isaħħaħ dan is-settur kruċjali għat tkabbir ekonomiku. Għalija din mhix biss ħatra, hija responsabilità. Mhix kwistjoni ta' titolu, imma li nkun madwar il-mejda fejn jittieħdu id-deċiżjonijiet biex minn hemmhekk niksbu riżultati għal Malta. It-turiżmu huwa aktar minn sempliċi btala, huwa dwar ix-xogħol li joħloq, it-tradizzjonijiet li jħares u l-mod kif jaqqat in-nies flimkien. F'Malta u fl-Ewropa dan is-settur huwa kruċjali għall-ekonomiji lokali u fuq kollox għan-nies li jiddependu fuqu. U hemm sfidi li rridu nindirizzaw fuq livell Ewropew, fuq qudiemnet is-sostenibilità, in-nuqqas ta' ħaddiema u l-impatt tat-turiżmu żejjed. Din l-aħbar timmarka 6 xhur ta' ħidma konsistenti fil-Parlament Ewropew wara li fl-aħħar ġimgħa Attard inħatar ukoll fuq in-netwerk tal-petizzjonijiet kif ukoll Viċi President tad-Delegazzjoni għall-Iran fost oħrajn. Dan apparti taħdidiet kontinwi mal-Kummissjoni Ewropea fuq diversi temi ta' interess nazzjonali.